Waqt id-39 u l-40 jum fil-ġuri ta' Jurgen Fenech li jinsab mixli bħala l-mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia lura fl-2017 fil-bidnija, sar l-aċċess f'diversi postijiet differenti relatati mal-każ. Il-ġimgħa filgħodu l-imħallef Edwina Grima flimkien mal-ġurati u l-avukati żaru t-tinda tal-patata fil-Marsa, fejn allegatament kien sar il-maġġoranza tal-pjan tal-qtil. Preżenti fuq il-post kien hemm ukoll il-middleman f'dan il-każ Melvin Thoma, Vince Muscat magħruf bħala l-Koħħu u George De Giorgio Il-Koħħu u ċ-Ċiniż diġà jiskontaw 15-il sena u 40 sena ħabs rispettivament wara li ammettew l-involviment tagħhom f'dan l-omiċidju. Dan fil-waqt li Thoma kien ingħata l-maħfra presidenzjali f'Novembru tal-2019 bil-pattu l-kundizzjoni li jikxef kollox dwar dan il-każ. Hawnhekk kien Melvin Thoma li daħal ġewwa u ftit wara daħlu De Giorgio u Muscat biex jispjegaw lil dawk preżenti fosthom l-akkużat stess dak li jafu. Il-proċess tal-aċċess kompla fiż-żona tar-residenza ta' Caruana Galizia kemm viċin id-dar stess u anke faċċata fejn kienet issir l-osservazzjoni. Fiż-żewġ postijiet kien hemm preżenti Melvin Thoma, filwaqt li l-Koħħu kien hemm biss għal post tal-osservazzjoni fejn iddominat il-preżenza qawwija tas-sigurtà. Sar l-aċċess ukoll fir-residenza ta' Keach Kembri fil-Mellieħa fejn kien hemm preżenti t-tabib Adrian Vella, kif ukoll fil-kumpless tal-Pulizija ta' St Andrews f'Pembroke, proprju fejn saru l-investigazzjonijiet fuq dak li kien baqa' mill-karozza ta' Caruana Galizia. Ta' min jinnota li f'dawn iż-żewġ postijiet b'mod partikolari il-ġurnalisti preżenti ma tħallewx jersqu viċin ta' fejn kienet issir l-analiżi mill-ġurati. Il-ġimgħa sar l-aċċess ukoll fil-Marina ta' Porto Amaso, eżatt fejn kien sar l-arrest ta' Jurgen Fenech lura fl-2019. Hawn dieħel ukoll il-middleman Melvin Thoma. L-aċċess fuq il-postijiet kompla matul il-jum tas-Sibt fejn l-imħallef il-ġurati u l-avukati żaru l-ewwel ir-ranch Fażebbuċ fejn kienu jiltaqgħu diversi persuni imsemmija fil-każ. Il-ġurnalisti ftit li xejn setgħu segwu dak li kien għaddej minħabba li nżammu barra id-daħla tal-post. Wara marru fir-residenza ta' Melvin Thoma fiż-Żurrieq. Thoma stess der jispjega lil ġurati diversi affarijiet filwaqt li f'mument minnhom issejjaħ Jurgen Fenech biex jassisti fl-ispjegazzjoni. Fenech baqa' jsegwi l-aċċess magħhom sal-aħħar. L-avukati deru wkoll jistaqsu diversi mistoqsijiet. Preżenti wkoll fuq il-post kien hemm Kenneth Camilleri. L-aċċess issokta fil-garaxx ta' Melvin Thoma f'Footy minn fejn kien imexxi il-lob klandestin. Dan huwa l-istess garaxx li ftit sigħat qabel l-arrest tiegħu Thoma kien se jibda jbattal sabiex ma jinstabux provi kif xetu stess u kif ikkonfermaw xhieda oħra. L-aħħar waqfa saret fil-Berġa ta' Kastilja fil-Belt Valletta fejn hemmhekk l-imħallef Edwina Grima, il-ġurati u l-avukati flimkien mal-akkużat daħlu f'Kastilja. Sa dan it-tant fi stqarrija l-Uffiċċju tal-Prim Ministru qal li ma kellu l-ebda diffikultà joffri l-kollaborazzjoni kollha meħtieġa, inkluż fl-arranġament loġistiċi u ta' sigurtà u kull fejn intalbet l-assistenza. Is-seduta fil-qorti komplet is-Sibt wara nofsinhar.